L-Isqof Tawdex Monsinjur Anton Tewma uża l-omillija tiegħu għall-festa ta' San George sabiex iwassal messaġġ b'saħħtu dwar l-istati li qed ngħixu fih. Bl-Isqof jinsisti li iż-żgħażagħ spiċċaw iqattru d-demm biex isibu post fejn jgħixu u dan il-fatt fost ħafna oħrajn li semma juri li hemm xi ħaġa li mhix sejra sew fis-soċjetà tagħna. Quddiem dawk preżenti fil-Bażilika ta' San George fir-Raba Tawdex, l-Isqof Tewma insista li jrid jara relazzjonijiet aktar b'saħħithom, aktar djar disponibbli għaż-żgħażagħ, nies aktar kuntenti, żgħażagħ jgħixu fil-paċi u persuni illi jaħsbu f'xulxin. Kemm nixtieq nara pajjiż binqas djar tilejn il-fuq, imma iktar djar disponibbli għaż-żgħażagħ tagħna. X'paradoss Għawdex tagħna mimli bil-bini u żagħżugħ biex isejb fejn joqgħod, irid iqattar l-għaraq tad-demm. Monsinjur Tewma qal li bħala komunità rridu nerġgħu mmorru għall-valuri tal-bidu għalli spiċċajna ngħixu f'dinja li qed taljenana, tant li spiċċajna nagħmlu l-kompromessi. Dan fil-waqt li insista li l-umanità kif inhi mixja bħalissa turi li hemm sens ta' xi ħaġa ħażina li qed tiġri, ħajjitna saret ġirja waħda. Quddiem il-kongregazzjoni preżenti Monsinjur Tewma stqarr ukoll illi jippreferi jara knejjes inqas sbieħ imma mimlijin bin-nies.